It-tmexxija fis-settur turistiku fi żminijiet ibsinu ta' sfida hija fattur kruċjali biex inżommu t-turizmu f'pajjiżna sod u jissarraf ekonomija b'saħħitha. Għal dan il-Ministru għat-Turizmu Carmen Uvella waqt forum organizzat mill-MHRA. Tkellem dwar ix-xejriet pożittivi fit-turizmu f'pajjiżna u qal li għandhom jiġu eżaminati fatturi u pjani strateġiċi bilan li jżdiedu t-turisti. Il-Ministru Carmen Uvella faħħar li r-rwol tas-settur privat f'dan il-qasam u qal li l-Gvern se jkun qed jgħin f'dan il-qasam. Waħna r-rwol tagħna bħala Gvern mhux se tkun iktar ta' regolatur u kontrallur, imma nemmnu illi r-rwol tal-Gvern għandha tkun dik ta' facilitator illi jiffaċilitizza l-operat tas-settur tat-turizmu. Fil-waqt li faħħar il-linji tal-ajru low cost li qed jiġu f'pajjiżna, il-Ministru Vella qal li l-Air Malta għandha tiqpa l-linja tal-ajru ewlenija f'pajjiżna. Minnaħa tiegħu il-President tal-MHRA Tony Zara qal li dan is-settur jikkontribwixxi għal 30% tal-prodott gross domestiku. Semma l-bżonn tinqas burokrasija f'dan is-settur biex b'hekk jiġu investiti iktar flus. Preżenti għal dan il-forum kien hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-ex-Ministru għat-Turizmu Mario De Marco.